Come on boys, come on girls, in this crazy, crazy world. You're the diamonds, you're the pearls, let's make a new tomorrow today. Merħba sabiħa minn numru kbir ta' Zghazagh lill-mexxej Laburista Joseph Muscat, kif akkumpanjat minn martu Michel il-Hamis fil-ghaxija f'San Ġiljan nieda il-kampanja tal-Forum Zghazagh Laburisti minn. F'diskors lill-Zghazagh prezenti, Joseph Muscat qal li din mhijiex elezzjoni dwar il-kontijiet tad-dawl u ilma, iżda hija elezzjoni dwar Malta tagħna lkoll. Joseph Muscat tkellem dwar dik li hija l-aspirazzjoni tiegħu għal pajjiżna. Hija l-aspirazzjoni li inħarsu lil minn dak li jifridna u niffokaw ruħna fuq dak li jaqadna. F'diskors li fih wassal messaġġ pożittiv, Joseph Muscat tkellem dwar x'jixtieq illi jiġri f'pajjiżna. Jien nixxenna għal dak il-jum fejn Laburist jiċċelebra l-indipendenza daqskemm nazzjonalist jiċċelebra l-ħelsien. Jisħaq illi spiċċa iż-żmien tal-firda meta persuni kienu jiġu mwarba sempliċement għaliex jagħmlu parti mill-Partit Laburista jew inkella għax kienu nazzjonalisti. Il-weġat tas-sittinijiet u tat-tmeninijiet huma l-istess, saħaq Joseph Muscat. Jien ngħid kemm għamilna deni lil xulxin f'dan il-pajjiż u wasal iż-żmien issa għal paġna totalment ġdida fl-istorja tagħna. Joseph Muscat spjega kif 5 snin ilu daħal għall-isfida ta' tmexxija tal-Partit Laburista biex jara bidla. Nidħlu għal dan iċ-challenge biex minflok kulur ta' partit ikun hemm l-abjad u l-aħmar ta' Malta tagħna. Żied jgħid li l-Partit Laburista jemmen li l-politika hija għodda li permezz tagħha titjib il-ħajja tan-nies. Hija għajta li tħares il-qudiem u mhux lura, hija għajta li tħares lill-għaqda u mhux il-firda, hija għajta illi tgħid kollox, tissimbolizza kollox, tiġbor kollox fil-frażi Malta tagħna lkoll.